Ġimgħa mindu komplew jitnaqsu restrizzjonijiet fil-miżuri marbuta mal-coronavirus, jidher li l-anzjetà fost in-nies qed tonqos. L-istess nies li qed ikunu kawti u josservaw il-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa, fl-istess waqt li qed jinkonkorru għas-servizzi li reġgħu bdew jingħataw. Scicluna, id-Direttur Maniġerjali taċ-ċentru Mediku li joffri wkoll servizzi estetiċi u ta' żbuħija, stqar li l-aktar ħaġa li laqtet lill-kumpanija kienet l-inċertezza li ħadd ma jaf meta u kif se jiġru l-affarijiet. Iżda nota li mal-mument li reġgħu infetħu l-bibien taċ-ċentru kien hemm domanda qawwija l-appuntamenti li ma jsirux biss f'xi okkażjoni. Qabel konna nemmnu ħafna li bħalissa jkun hemm pik ta' nies għalfejn ikun hemm diversi events ġej is-sajf, ġejjin it-tiġijiet ara dak li jkun qed jaħsiblu iżjed. Però qegħdin nindunaw li ħafna nies m'għadhomx jagħmlu trattamenti għal xi okkażjoni speċjali, imma peress li qegħdin jiġu xorta waħda ifisser li saret parti mill-ħajja tagħhom ta' kuljum biex ħossuhom aħjar għalfejn għax ikunu qegħdin jidhru aħjar. Irrimarka li bħala ċentru mediku anki qabel il-pandemija kienu jintużaw maskri u ingwanti, imma xorta żdiedu l-prekawzjonijiet fosthom l-ilbis tal-visors, punti ta' stennija fit-tħul taċ-ċentru u sanitizers għal klijenti qabel u wara kull appuntament. Fil-waqt li qabel konna wkoll niddiżinfettaw is-surfaces kollha, llum il-ġurnata din niddiżinfettaw il-pumi tal-bib wara kull persuna. Is-siġġijiet, da ovvjament huma affarijiet li jieħdu l-ħin ukoll. L-iktar kost illi forsi żdied huwa l-ħin illi kull trattament qed jieħdilna llum il-ġurnata. F'dan il-kuntest innota li l-iskart żdied b'mod sostanzjali. Xi ħaġa li nnotajna li l-ammont ta' consumables ovvjament żdiedu. Ġifieri biex dejjem inżidu il-miżuri ta' mitigazzjoni, l-ammont ta' consumables żdiedu u daw ifissru wkoll li qegħdin niġġeneraw aktar skart. Filwaqt li ħares il-qudiem għal ħajja aktar kalma, is-Sur Scicluna nota li din in-normalità ġdida mhux qed iżommna mill-inkomplu b'ħajjitna. In-normalità l-ġdida saret vera normalità. Ġifieri mhix xi ħaġa li neċessarjament qiegħda żommna lura mill-inkomplu b'ħajjitna. Pjuttost nasal biex ngħid illi nħoss li aħna xxurtjati wkoll li nistgħu inkomplu b'normalità ġdida, ovvjament dejjem aħjar milli kulħadd irid jibqa' id-dar u kollox staġnat hux veru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.